Fl-aħħar 4 snin dawk fuq il-lista ta' stennija biex jingħataw housing soċjali naqsu b'42%. Dan hekk kif fl-2017 kien hemm 3288 persuna fuq din il-lista ta' stennija u bħalissa hemm 1980 persuna, 1300 persuna anqas. Dan qalu l-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies. Hawn qalu wkoll kif ir-rata ta' 580 applikazzjoni ġdida fis-sena li biha kienet tiżdied il-lista fl-2017 naqset għal 238 applikazzjoni ġdida fl-2020. Fakkar li saru intervisti ma dawk kollha li qed jistennew f'din il-lista ta' stennija sabiex dawk l-aktar fil-bżonn ikollhom saqaf fuq rashom. Waħda mir-raġunijiet għalfejn in-nies kienu jibqgħu fuq lista tal-istennija għax ma kienx ikollhom alternattiva. Aħna ħloqna sistema ta' management by design fl-awtorità djar fejn mhux neċessarjament persuna ikollu bżonn joqgħod jibqa' jistenna appartament tal-gvern, imma wkoll jingħata alternattivi oħrajn. Semma wkoll kif il-gvern bħalissa qed jibni 1700 dar fl-akbar proġett ta' housing soċjali f'pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekkej qal ukoll kif djar dilapitati tal-gvern u tal-privat tranġaw u qed jibdew jgħixu n-nies fihom. Mawa News semma xi miżuri li qed iwassal biex din il-lista tal-istennija qed tonqos. Fosthom jingħataw skemi biex huma jsiru sidin ta' darhom, fosthom li d-dar li qed jgħixu fiha tkun aċċessibbli u bla periklu, fosthom li jingħataw għajnuniet anke fis-suq tal-kera x'kellek persuni li bażla riedu jibqgħu fis-suq tal-kera ma xi raġunijiet ma kellhomx dan il-possibilità u għalhekk l-awtorità llum qed tara li tindirizza l-waiting list b'modi differenti. Allura issa qed nistennew li nibdew nallokaw postijiet ġodda li qed jinbnew barra dawk li qed jiġu allokati anke mill-privat.